U signori, nilqawkom għat-tieni edizzjoni ta' The Malta BBQ League. Darba verżjoni rooftop. U għal darbora reġanna dan id-daqxejn ta' supermarket xkejken ħelu però fih minn kollox. U minn għaw ftit ieħor it-timijiet tagħna seħtlu hemm ġew u permezz tal-ingredjenti tagħhom se jippruvaw jaqdu l-platt li aħna qed nistennew minn għandhom illum mhux hekk. U laqgħet insemmu timijiet kollox għandna 12-il tim li ħajkunu qed mhux jiġġieldu. Isajru. Isajru biex jieħdu il-medalja uffiċjali ta' The Malta BBQ League. It-tieni waħda u 5,000 euro cash. Naraw minn huma timijiet. Tlaqna. Yes, boss. Ma nanna lil Mark għandu 37 sena u xogħlu propju u flikel għax huwa chef. Minn meta kien żgħir Mark kien jipprova jsajjar jesperimenta u jipprova ingredjenti ġodda u riċetti varji biex bekk beda jaħdem fil-ċina ta' 17-il sena. L-Mark daħlu fil-kompetizzjoni n-neputi tijaw Irvine. U dan huwa n-neputi Irvine għandu 17-il sena u daħal f'din il-kompetizzjoni li x'jemmen li jista' jġib iktar esperjenza meta kien iżgħar kien jitpaxxera li n-nannu tsiju jsajru u minn hemm beda jħoss ġibda lejn it-tisjir. Kellhom momenti fejn ġieli ħadmu flimkien fil-ċina u jisqu lil ħaddiema kienu jirrispondu għalihom bħala yes boss u baqgħet imnaqxa bħala frażi li jgħidu l-xuxin u bekk semmew it-tim tagħhom yes boss. Danu Rentin għandu 22 sena u jaħdem bħala system administrator. Xogħlu m'għandu xejn x'aqsam mat-tisjir u jħobb il-karozzi iżda okkażjonalment iħobb jitfa' xi ħaġa fuq il-barbecue bekk iddeċida li jidħol għall-barbecue league. Danu l-ħabib ta' Rentin, Ramses għandu 23 sena u self-employed. Ramses ukoll iħobb isajjar speċjalment fuq il-barbecue u forsi jaf isajjar ftit iktar minsieħbu Rentin. Rentin u Ramses ma użawx l-ewwel ittri ta' simhom biex isemmu t-tim iżda żammew relatab mal-barbecue. U peress li waqt it-tisjir fuq barbecue probabbli tibla ħafna dħuħan daw nażlu li semmu t-tim Up in Smoke. Dan huwa Ramses għandu 31 sena u jaħdem bħala pulizija. Il-passjoni lejl-ċina bdiet meta kellu 15-il sena. Beda jaħdem f'restorant wara l-bar u kien wera x-xewqa li xtaq jidħol jaħdem fil-ċina bekk li mallem tiegħu taħ dan iċ-ċans. Meta spiċċa sekondarja daħal ITS. Dan huwa Ruben għandu 47 sena u jaħdem bħala instructor u aviation officer. Ruben ilu jsajjar għal daw l-aħħar 40 sena u l-ambizzjoni tiegħu hi li xi darba jmur fl-ispazju u jsajjar għal Richard Branson u Elon Musk. Ramses u Ruben ma kienux jafu lil xuxin qabel, iżda t-tim tal-produzzjoni laqgħhom biex għaqdu t-tim. Ma kienux jafu ser isemmu t-tim, però mbagħad ħadu l-ewwel ittra ta' isimhom u ħareġ l-isem RR Gourmet. U dawn huma t-timijiet tal-lum. Iva, issa wasal il-ħin biex indaħlu x'aħdaq xejn kif taqbadtejt. Illi jkun jista' jdurhom, jkun jista' jgħinhom. U biex inżommu. Kien ġi u. Kien inserta burger kien insert. Issa naraw illum x'ek. Imma iktar minn hekk biex inżommu tradizzjoni, ssidinna l-istess wieħed tal-ewwel wieħed. Għax aħna kollox. L-amorna tajjeb reġgħu.
nilqakom fil-bar fis-seta fil-ġdijt tiegħi. Wanna nies ukoll. Hello, kif intom? Ġew waħda ċabċib hija tlaqna. Għax dis-sena għall-grazzja tal-la nistgħu. Għax meta ġie Daniel naħseb konna għadna, mhux konna għadna konna. Konna ġajna bir-restrizzjonijiet. Abjad jew aħmar. Jiena abjad. Arma jblimbejde s-sena. Ora kibir cocktail. Versi tajb. Inti abjad jew aħmar. Jiena aħmar. Mela ħan ferralija. Dan. Kif kienet dis-sena li għaddejt minna? Tajba kienet, tajmin ovvjament kienna naqra ġen. Għadha bħad jirpilija kollu, xo? Bil-mot il-mot ijwa, s-sa. ċinċin. Ena bnu ċirs fuq għadjera. Għal-sen uħra. Ekku. Kont il-ftuħ tal-ewwel program u qed niftħu tieni sensiela bik ukoll. Thank you. Kif kien il-feedback jekk tiftakar? Tajb ħafna ħanajlek ħafna. Issa sena l-oħra nser tajt inti għall-Berges ġifieri hija xi ħaġa. Mhux hekk. Dis-sena imraħ f'xi ħaġa jekk ġdida ġdib ta' ikel partikolari x'naf idejn bes. Issem palissa fuq l-Asian bad palissa. Asian restaurant. Darba għandna sezzjoni sieħ anke f'supermarket. Asian ġifieri. Asian u darwaqt ħa niftaħ pizzerija. Mela wnaqra differenti. Ġifieri nista' nibqgħu nġibu ħal kull tip ta' judging tajjeb. Pizza tajba fil-barbecue għax dejjem. Tista' mela. Tista', tista'. Ejja hija bħalissa dejjem bil-proċess nippruva mhux dejjem tajbin. Għandi grilled pizza. Vera tajba. Ara, ma Daniel ħankunu qed nintaqgħu matul il-programm kollu ħajkun qed idur ukoll mal-kontestanti tagħna qed jhom xi pariri u forsi anke hemm maqdarhom xi naqra. Issa tagħmel nispjegalkom li l-ewwel ftit programm li se taraw it-temi ħajkunu abbinati ma' pajjiżi tajjeb. Fil-fatt minn hawn ftit ieħor ħanikxfu l-ewwel pajjiż u l-parteċipanti tagħna hemm barra ħajkollhom isajru xi ħaġa illi tirrifletti il-dan il-pajis, issa xie sajru dik fidejo. Ta'na dan. Nikxfu? Nikxef. Mareħa, nikxef għonti mbatori l-um daċi iktar. Tajjeb, u il-lum il-parteċipanti ta'na ħaj kollum jisajru fuq tema? Amerikana. Amerikana! USA! U bdejna bil-kbir bl-Amerikani. Għalkemm dawn tista' tgħid li saru famużi għall-barbecue minħabba l-influss ta' kulturi Afrikani tal-Karibew u min jaf xiktar. Fil-bidu t-tisjir kien isir bil-mod fuq it-skuk. Dan l-istil huwa magħruf bħala barbacoa fil-Karibew. Meta l-Ispanjoli bdew jiskopru l-Amerika, allura skoprew il-barbecue wkoll. Magħhom ġabu wkoll il-ħall u l-ħnieżer. Anke l-barbecue sauce twieled fil-kolonjaliżmu Spanjol u allura llum nistennew din it-tradizzjoni kollha fil-platt tal-parteċipanti tagħna. Din u abbundanza għax l-Amerikani kollox kbir jaraw. God save America! Mhux kontent bik, eh? Ejja, ma x'nagħmel, għax is-sena l-oħra min kien jaraħda. Kenna dil-ostrina ta' buttuna. Taj dil-ostrina? Kull darba li ta' fassa. Buttuna l-ħamra. Xi ħaġa ma taħdimniex li kellna qisu n-nar jitla. L-ora dis-sena. Ara x'għamel, ara x'għamel, sinjuri. Id-dinja sistema. Ħanina dinja. Imma hija sistema vera tajba, għax kull ma tagħmel taqbad sok. Ġifier tagħmel tlieta tnejn wieħed. Ingara u kif ingara jola ma jola dan ta'. Mela naħseb aħjar tersaq naqra hekk. Mela kontestanti lestu ħajtikom it-tri tumant. Tlieta tnejn wieħed. Le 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 tiġru xejn għax ma ġara xejn ta'. Jiena ħantilkom, għax jiena ħan niprova nagħmelha wkoll. Mela. Tlieta tnejn wieħed iltilqu!
Team 1 Irvine u Mark, xat namlu? Xat namlu? Mala, l-lumma sa namlu surf and turf, platt amerikan, bidaq ġej differenza għamma. Nħol u bazi ta' hops, ma morru bidaq ġej homemade chili sauce, sa negrilljaw il-pineapple, un-bat neqpaw nibbilljaw fuq il-ribeye steak, li ovvjament sa tiġi msajra rare, lobster. Ovvjament. Ovvjament, inkella ma jistax ikun surf and turf. U għara sanal u nitfaw il-bone marrow għal-fuq, bone marrow għal-mudullum tal-għadam diġa tfajni fuq il-barbecue għawek. U nalqu bih, minn flok sos għannu zaw lilu bħala battery fitness taste. U tfajtu bil-lest? Għax jħulħin. Jħulħin. Irvine, inti, rajtek tagħmel. L-sweet chili sauce u għed nara l-lobster. L-lobster hija ta' hawnhekk? Ejja. Qed tittieħed ċans jiġi ftieħu. Eżatt. Tajjeb mela, minn hawnhekk għalant timtu għalant sar. Mela, tela fil-bandira tal-Amerika u intom se tagħmlu. Mela, aħna deċidejna ħnamlu lobster rolls, ħnamlu wkoll Philly cheese steak sandwiches, kif qed għandna ribaj, għandna lobsters. Għandna wkoll lobster hija xi ħaġa Amerikana, ġifieri sew. Mela, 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 l-Amerika jħobbu ħafna. Fiex din. Crayfish. Jiena ħdija kont immur jew xi sausage ta' ġek kont immur. Aħna deċidejna mmorru xi ħaġa daqsxejn iktar extravaganti. Tajjeb, tajjeb. Xi differenti. U l-bomero bħalissa għandna Fuq xi jietin, ċed tagħmel? Jiena jgħid chicken wings u għandi anka l-corn on the cob, laqgħ season jgħidhom u tfajthom għax jieħdu naqra ħin u għandna l-corn on the cob b'dilknieħ bil-butir u naqra seasoning. Lissa l-corn on the cob ikolli ngħidlek li hija Amerikana sewwa. Għandek ukoll fresh herbs, eh? Rosemary għall-bone marrow. Sewwa. Ma ħallikom taħdmu mhux bin bil-kwitt tajjeb, jiena nittantakhom iktar tagħmel dak nafx tiekol. Bella, qabel ma nieħu l-kumment minn għandkom, hawnhekk għandna Curious Fact ta' Malta nisa' ngħidulhom. Mela hawnhekk għandna lil Ramses T. U hemmhekk xejjer li waħda ħuduk naqra Ramses. Ramses. Ramses A. Mela hawnhekk għandna tnejn mill-erba' Ramses illi għandna f'Malta. U nsertaw li telgħu bil-polza fl-istess ġurnata biex ikkompetu kontra xulxin. Naqa x'Curious Fact dik. Ramses, x'qed tagħmlu? Mela, kif rajna l-bandira tal-Amerika, morna mill-ewwel moħna mar fuq Texas peress li bħala l-Amerikani bħala barbecue. Iħobba l-Texas huwa wieħed mill-iktar states famużi għall-barbecue. U qed lu ħanamlu Texan rub beef u ħanamlu wkoll qed nagħmlu barbecue sauce. U fih ħanimarinaw it-tiġiġ. Ruben! Inti, xin il-rwol tijak jittam il-ħalis? Xoħli għamiltu il-rab, għax Ruben, rab, allura għamil naqra il-rab, tiġa l-esk, bil-prodotti insomma li għalli. Xie tisir għawnek? Għawnek għaw il-barbecue sos, għamil nihissa, tiġa l-esk. Għawnek għat naqra xie frott, xawħa? Xawħa,
Hawha. Mela, hawha. All right. Mek ħanamlu grilled pineapple salsa. Snijet intelfek, eżat, tħalt l-għu. Ma ġara ċej, ma ġara ċej. Eħe. Mela, u dik ħat s-serva ma Texan beef. Mela, unbat għet nara da ċej fetra għandek il-kola uċek. Eżat, il-barbecue sauce għet namlu bil-koka. Tajjeb, ġifiri ħat konnet t-fawem mek biex mal pineapple. Le, le, il-barbecue sauce. Alright, ħazzidlu l-kola. Għet jisir bil-koka. Tajjeb, alright, ħanħalikum għal-kwit jena. Tajjeb, buona fortuna, Ramsi Żijiet u Ruben ukoll is-sena qiegħdin. Ċenċen, ne, chef? Cheers, boss. Wieħed għalik ukoll hija. Mela deġa' xejn li jarma jbil cocktails dis-sena wkoll, eh? Dis-sena sena versatile ħafna. Ma ngħidlek mhux għax fiċċu ma għandejja ta'. Nuri konkretu. Mhux ovvja li jien għamiltu x'affarijiet ta'. Chef, hi the boss. Mela. Kieku inti ġejt prezentat bit-tema Amerikana. Aha. U b'dik il-pantry. X'kont it-tina? Naħseb jiena kont nafas naqra fuq affarijiet aktar differenti. Isugħat mora xi ħaġa raffinata meta. Aha. Għax American food huwa naqra salvaġġ. Eżempju jien kont nitħajra me xi corn dogs. Li huma? Eżempju kun salzet bil-pannura di fry. U għandhom kollox? Għandhom le, le, pentri għaw għandek biex tagħmel affarijiet. Jekk rajt sew moħħatta minn ribs. Ma naħsibx laqas moħħatta ma minn burger. Burger, biex hekk. Imma anke eżempju bħala side, eżempju l-Amerikani l-iktar ħaġa li jużawha cornbread, coleslaw, nisperna għadni ma rajt xejn minn dal-affarijiet. Ġifieri rajt naqra affarijiet eħel kif qed inti raffinati. Naħseb provaw jħorġu ftit out of the box, imma. Eżempju jiena kieku kont nagħmel eżempju daw għandhom sija chowder, eżempju. Daw għandhom. Chowder dik is-soffa li naqra dik u hekk. Eżatt, għandhom ħut selection qawwija. Kont nagħmel clam chowder u ribs. Qed tifhem naqa cornbread il-cornbread ma' ribs tal-bliħ. Taf x'qal level bil-bliħ. Illi jitħajjar jieħu sehem. Ejja, issa tista' dis-sena. Dis-sena tajjeb billi ngħidu. Dis-sena ftaħni għal kulħadd. Kontra ta' sena għaddit li kienet għal-nies emiċer. Imma li għambat nitilfu kek le, għazan għalik. Għazan għalik. Isma, nblu dawra miħak, xef? Tlana. Tlana. Yes, boss. Mux għalik, għal-jom. Ek jisimu da' t-tim, ek jisimu da' t-tim. Yes, boss. Mela, xef, ilek id-dur, smajt diġa xet jem, mux għalik dispjek għalik. Hemm xi ħaġa xiex tiq saqsi. Li xtaqt insaqsi bissu kif ħajsir il-plating. Għax dis-sena tajb li ngħidu biex tkun taf illi kull tim għandu l-istess platt għal kull episodju. Tajjeb, illi jirrestrenġik ftit u xejn. Mela, biex irajt il-platt li kien daqsxejn żgħir, kellna ndawru daqsxejn il-pjanijiet li għall-ewwel rajna. Allura sa mmorru tip ta' Amuz Bush style. Daqsxejn kelma tqila naħsebux. Family ftit. Mela, Amuz Bush jiġifieri meta inti qed tiekol affarijiet żgħar. Bażikament f'gidmu waħda inti qed tidduq it-tomit kollha. Nispera li jekk ħajkollok iktar minn gidmu waħda għax tajjeb li kulħadd tidduq. Ilek ilek tberra. Fil-fatt il-ħobs qed tgħidu għax x'qed tgħid. Ejja, ejja. Jiġifieri xef jekk tgħidli għax l-ammuż bux għamiltu naqri kbar ħabba Daniel. Alright, alright. Xef ħalqu Alla jbierku. Issa mela qed naraw il-laħam qed isir, għandu l-bone marrow, għandu l-lumi, għandu l-pineapple, għandu x'interessak hekk minn dal-plat. Fem, l-ingredienti kollha sbieħ, però għadni impressjonat kif ħajsir il-plating, ġifieri inti ħatagħmel ribaj għandek ribaj bone marrow u għandek il-lobster. Lisa nibdew għanamlu il-grilled pineapple biex ikollok sweet taste. So għandek il-ħobża, għandek il-pineapple, strip tal-laħam u mbagħad nagħlqu bil-lobster. Il-bone marrow sa jservi bħala sos, fett sos. Ġifieri ħan ikoll di, eżatt, jew minn ħajkun ħaj ikollha. Eżatt. U ħajkollu three layers. Exactly. Tal-ġen. All right. Irvine, int, xettejn u nizziju. Jien għamiltu il-butir. Għawadna ħalli nidilku il-lobster. Ħan iddippjawh. U għamilna sos. U Irvine, qiegħed hawnhekk biex jagħti.
Mola. Rajtu. Rajtu, għalli għaxħot stal-bidu wis. Użgħu. Wis, wis. Jiet miħaj biex jammill l-pozi. Mulli jammija, tlaqna xieħ fottim bil. Ġejna nifittaw komis, għedin t-nej. Tajjeb. Xieħ. Daw jek fimtsew, ħaj għamlu ċaħġa li għamma smaj bieħġ, vi jistaj kun ġinjurant jena forsa, wa? Lija. Mux ħagġa komuni Malta, ma? Lobster rolls mux komuni Malta. Le, kif se etħabbat kom da xol jew le? Sissa mux jintajjeb, ta' mux jgħanna timar, tajjeb. Hemm l-affarijiet chicken wings u l-corn on the cob u l-bomero għaddejn. Noqgħod naqa' moħħhom jiena rem se qed jħossib għax nagħmlu l-fileċi steaks u qed jħossib is-sos biex nagħmlu mal-lobster u issa nisseasonjahom nitfgħu l-lobster bil-mod. Lobster ma tantx ħin ħabba li fuq il-grilja. Ma qed nara ħafna ingredienti, il-plating kif ħajsir? Ħad tagħmlu lobster roll u fili ġiż daqqa? Għax kompletament differenti l-affarijiet. Betzun. Ġiex b'sies hemm ġifieri. Eżatt, u bata nagħmel bone marrow, ħajkonna naqxejn ħobs bl-olive oil, ħajkonna l-corn on the cob ukoll. Alright, u chicken wings. And isu platter ħanamlu aħna. Alright. Platter ġo plat. Femm l-Amerikani ħobbu jagħmlu l-platter ġifieri. Platter ġo plat. Mela, chef! Diġa bada jnaddaf, jgħat il-qoddim donnu. Organizzatu. Ruben, bil-lest? Sija tu li fil-bidu kullħat jgħaj li sija. Toddi. Imma sija x'taħseb fara? Ta' jiena pozittiv qed intajjeb, imma hu naqra negattiv qed din nara t-tazza naqra mimlija u naqra. Għalhekk tim, għalhekk. Għalhekk tim. Isma', sef x'qed tara hawnhekk. To be honest għadni ma nafx eżatt x'ħajagħmlu spjegaw din l-ewwel, hawnhekk għandkom ir-ribaj, din ribaj. Le, taljata, taljata. Taljata mill-ni l-adab, il-Texan Rab. All right. Ġuħna Southern. Sawa. U għamme kanna għennum l-skewers u koll. Banan kon u għadħom. Ġivita għatamlu tip ta' platter u koll? Jisu għeħe, bej platter, platwi għed, ma mux. Mux ek, mux ek. Ġivita għajkonna plat, għajkon fiħi taljata. Kemm jistajgħu għajkon chicken skewers. Plat salvaċ l-Amerikana. Fem l-Amerikani. Gof. Bull. Gof. Ramses, maċċej. Inti qiegħed negattiv. Spjegana nafu l-barbecue sauce. Dan barbecue sauce homemade. Eżatt. Ħallu żoħ bħala marinade. Ejja, taħna prova. Ma nistgħu nġibulu. Hemmhekk, hemmhekk. Tieni tajjeba. Ħażilha tajba. Kun onest, chef. Ħa naraw nara. Kun onest. Ejja, ħa naraw nara. Rebżis tuħux għalik jekk ħanilek il-ħażin, alright? X'jonsu jew x'għandu tajjeb. Tajjeb ħafna. Però spicy ħafna. Għalija tajjeb, però m'għandux tomata barbecue sauce. Għandu bżonn iktar smokiness, jekk hu smoky barbecue. Eħe, x'issa ħantuh miegħu fil-marinit ħantuh fawlas il-miegħu għalhekk għamiltu iktar spicy ħalli. Le hu pala spicy sauce tajjeb. Le hu spicy barbecue proprja. Shooter kważi. Le jiena tofa mhux offendik tajjeb. M'għandux tomata barbecue sauce, ġifier ħer iddu qabel. Ejja, fidejkom, mela, ħalukom fil-kwit aħna. Għandukom iktar ċans u baqalkom bejwet u nofsija, tajjeb? Den. Yes, sir. Mela, dorni kollha. U jina, fil-bidu kellek jisu opinjoni, bum, kellek ideja fej ħajmorru, ejja ma jadux kif ħajmorru. Le, muxek. Ma kellek ideja taqt li daw għanda tu għatri. U għara dortum biddilt naqal sir. Għax, meta bdejna ndur naqra, bdejtna naqra l-execution tagħhom. Kemm xi affarijiet li mhux bunix, doqna xi ħaġa li ma tantx ovvjament. Għax I mean Texas huwa ġiex affarijiet. Sorry, Texas huwa tliet affarijiet, guns, hot sauce u barbecue sauce. Qed tifhem ġifieri u ċerta flavors rajthom overpowering. Ġifieri toqgħod naqa' attent jekk ħatajt huwa. Jista' jkoreġuh taħseb? Jista' jkoreġuh, imma. Jiena ma nafx jekk intu ngħidux, però Mike. Min timna, tim għan tajjeb, jizbos, beda jgħidlu kif jikorreġi, għallu smok, għallu aħraf titt l-alkohol tal-bourbon ġo. Beda jgħinu, beda jgħinu. Jifiri vera xaħġa sabiħa. Pero jendru tim tim, jendru tim tim, jendru min jizbos, l-ewel tim. Kif xtaħseb? Efem, pala flavors u xpundi li mux bitnix, ħafna to be honest li ħasem għala mużbux, I mean, fibet mandi xej kontri, taġi firex, nice guy, ma nafux, u għek, imma, I mean, jekk għadin fuq American team ma konċin taħal l-amuz bux. Amuz bux jgħat fisser xaħġa zaħira. U franċiza, jizmara franċiza. Ma nafxal fejmen fim xira. Għadda xaħġa jizza tapa, sef. Amuz bux jizz xaħġa zaħira full of flavor. Li jissultu jgħatu, meta zempi tmur restaurant, għabel li starter. Aħna,
American team, ma xint mur American team għandek. Kollo xrejt għal-ħadid. Kif dejt najt in salvaġ, tafim? Tafim? Għalek. Ġifiri dik tafatin għal-ura, għax jena xtaqt ma naċa ħagġa iktar naqraf. Kieku għazempju għandu ribaj u l-lobster wek. Kont namil ribaj, lobster tail fuq, għax jabba garlic butter. Tifem u bon mero fuqa. Għax l-Amerikan jek jiklu. Issa, ekk mor għal team 2. Team 2 għan lobster involu. Team 2, team 2 ħajjarni ħafna, pero li inkwetani li ma nafx li fħajmel fili cheese u lobster roll f'daqqa. Ħajjarni fuqa fuq u jħed minnom, għax dawk huma l-iktar żewġ affarijiet tal-Amerika li huma popolari, fili cheese steak u lobster roll. Ġifta hemm restaurants l-Amerika. Bħala tema hija tema. Ja tem, ġifieri hemm restaurants li speċjalizzaw f'waħda minnhom. L-American restaurants li servu fili cheese biss u lobster rolls biss. Però għalija hu riskju kbir għax speċjalment fili cheese, if you're making a fili cheese, you have to make a promise. Li dik hija il-laħam ikun mqattar iq, xebba basal karamellizzat u provolone. Provolone di ma rajtum kien hemmhekk. Imma jekk tirna xilhom. Jekk tirna xilhom they're gonna blow everyone out of the water. Jekk tirna xilhom. U lobster roll istess, però lobster roll huwa diffiċli ħafna. L-ewwel ħaġa l-lobster roll tittuża l-brioche. Diġa kif qataw il-ħobs diġa nkwetawni għax il-ħobs rajtu magħtu f'naqa ħażin. Kellhom brioche hemm. Għandhom l-ħobs għandhom għażla inkredibbli. Dejjem jimpressjonhom bil-pentri nara hekk. Nfisser ruħi. Però eħe, if they pull it off, però l-lobster roll u fili cheese daw għażlu. Żewġ iconic American items. U ħajkollhom in-nuqqas jiżgur, jiġifieri l-lobster roll speċjalment. F'infatt dejt inkellem ir-Ramses kien ħajuża t-tail biss, jekk tagħmel lobster roll tuża l-lobster kollu. Dak huwa il-flavor, l-aqwa flavor huwa fit-tail u fil-klos. Tisem però l-klos huwa importanti. Hemm mor għal team 3. Elina, jiena rajtek bħal meta tieħu shooter. U jaħdek. Kellu l-backfire. Backfire. Ħana raġuna r-replay. X'kellu? Team 3, ju. Team 3. Ja, xu għalli ħajamil smoky barbecue sauce u għek u jena ovvijament intiet li biex nduqu u xin doqtu talat li pressjoni. Jiviri, il-sos tajjeb għax tifallu l-kuoka, tifallu. Pero, rispett kod leħ ovvijament, dan huwa competition u barbecue sauce mandu tomma xejta barbecue. Jiviri, jena meta nduqu barbecue, nkun irid dik il-smokiness. Jiviri, jena li jek ma jagħmlu barbecue sauce ma jużawx smoky essence jew molasses, għalija problema. Għandi feeling li s-sos ħajtfaw il-baħħa. Għalissa u għaffaċ, li għetirajt jew 1, 2, 3 fuq execution? Għalissa. Minna ma tajdenna. Minna ma tajdenna. Għastini x-gost. Għadni diffiċli. Għalija s-sit l-umma. Għadek mux 100%. Għax għetna rom s-serin tajje, pero koll għandhom tafet għasmur ta' mel testa karozza. U ta' bess stop sign u da' sek, lifta. Għansa s-sit l-umma. Għetna koll għandhom fatal accident. Għalix kwajt s-sassjon għafna fuq il-blading, blading, blading. Għax American style. Huwa l-iktar plating diffiċli fid-dinja kollha. Tifhem mela, Italjani jipplejtjaw goff, però jużaw ħafna r-rukola, ħafna l-mozzarella, imma t-Taljani jfuku ħafna fil-flavor. Il-Franċiżi jipplejtjaw kollox petit u ħafna platizar bħalla mużbux. L-Amerikan l-istess jipplejtjaw kollox kbir. Is-suma nkwetat biex taxxaq il-plat vera żgħir. Jiġifieri dik mhix tgħin. Onesti dik kattiverja tagħna din is-sena. Illi l-platt ħajkun mitfuq fuqhom, issa naraw. Grazzi Daniel. Mhux problema. Grazzi xejn, inti għandi r-rol tiegħek issa huwa li tikklassifikahom għal xi. Murdur, murdur, wara l-idejja. Kompetituri tagħna baqgħanna 15 il-minuta. Jiġifieri ibdaw aħzmu biex talqu. We'll be right back.
5, 4, 3, 2, 1. That's it. 8-4, 8-4. U issa waslet iktar parti eċitanti għaliex il-ġurija li ħatarawna ftit ieħor ma kellhomx aċċess li jaraw it-timijiet qed jaħdmu, ġifieri ma setgħux jolbtu album ma' xi ħadd partikolari u dawn huma l-ġurija li għażilna llum. Ġurija magħna l-lejla għandna lil Lea Hogg għal xi wħud Lea mhix wieġ ġdid fuq it-televiżjoni lokali. Infatti Lea hi preżentatriċi kif ukoll blogger u nsibuha fuq ir-radju wkoll u ma jistax jonqos li titkellem fuq l-ikel jew xi riċetta bnina. Lea hi graduata ta' Leitz, skola ta' l-ikel u l-imbi ġewwa Londra, iżda qatt ma ħadmet bħala xef. Lea kitbet 5 kotba, 2 fuq il-kultura u ovvjament 3 dwar riċetti. Jekk kint mhux l-ewwel darba li qed tara dan il-programma segwejt l-ewwel staġun is-sena l-oħra mela l-isem Ray George żgur tiftakru. Ray George u propju rebbieħ tal-ewwel edizzjoni ta' The Malta BBQ League. U beda bin-namra li jtissir meta kien żgħir għax kien isegwi l-missier u jsajjar. U iktar ma beda jgħaddi żmien iktar beda jesperimenta b'ikel, kemm riċetti lokali u kemm internazzjonali. Ray George jisqal li t-tissir u hemm l-ikbar delizzji tiegħu. Denise Dalton. Denise imudella u stilla fuq il-medja soċjali fejn fwieħed mill-profili li kellha leħqet sa 55,000 follower. Però Denise ħobli kellu koll u propju fl-2020 fetħeb profil fuq il-medja soċjali bl-isem ta' Dalton_MT. Fej tipprova l-ikel minn dak fast food għal-ikel fejn ir-restorant ikun b'xi Michelin star u ovvjament ma jistax jonqos li tella xi ritratt. Nibdew? Nibdew? Ejja, ma huwa tanti. Taħseb xinu da? Mina li għan surf and turf. Jien diffiċli biex ma taġobniċ xaħġa. Tit vera tkun ħażina biex ma taġobniċ xaħġa. Tajba, tajba ħafna fil-verità. Bħala tiegħi ma jien għal hija qiegħda hemm, però kif ikun neħħi l-pineapple jiena. Issa intom ma nafx kif x'taħsbu bħala. Toma tajba ħafna. Jiena ġbitni. Very nice. Oops. Presentation tabiħa. Tajba ħafna. Ħafna ħafna. Jina naħseb American can be anything. Imma jkun iktar mhijiex tradizzjonali Amerikana naħseb. Jkun iktar goffi su. Ma però presentation hija tajba ħafna. I like this one. Mol pront tajba ħafna. Imma toma tajba ħafna xejn. Anka l-pineapple. Għalija 100% American. Jina rajt hot dog u jess mill-favoriti tijaj, mill-favoriti tijaj, ġifiri, I'm excited for this one. Aha, US diner style. Ejja. Aha. This is what, when I think of, meta naħseb USA, this is USA. I mean... Imxew ma l-konċett li huwa Amerikani, so għal meta l-Amerika mux ħasseb affariti su ħafna nitu, fissiq mux nitu, ma huwa l-istil American propja, ġifri għandik il-rol mimli, jew laħam, jew biex rimp. Jina personal. Ma tant laqat. Anki jina, ni preferi l-ewel plat, ma ti preferix? Anki jina, anki, iżjet il-stil tijaj l-ewel wieħed. Eżat. Għax ti sekk ma tarx fejsa ta' battiko. Ma naħseb li tiċċiel biex tagħmel naqra chicken wing. Iktar nit, iktar nit. Le, mhux nit, hawnhekk affarijiet ishom. Ejja. Mhux veru, ma tista' tiegħem xejn tajjeb. Konċetta jiena li konċetta Amerikan hekk. Imma wis affarijiet naħseb. Ma kif suppost jien personali. Forsi plate to share, u da, ma nafx. Ekku, jgħet, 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 imxaw ma l-konċett tal-Amerika, ma gusti differenti. Mela, bħala presentation dan ħafna ħermin ta' qabel. Number 2.
ما يعطلكش قلبك ليه عم تظهر اسمك ليه ليه وما يدوش دقسك دقسك كنا مويس ويس انت تحبنا على كفارجني اي اي ان بيرسونال اما كيفنو يت يت نيت اها وشو تايم كوانتيتي تاكل تقلبنا على التركش فودي سو اها ليتس تراي ات طيب دا فيرا طيب انت اللحم جربنا هفنا ترى انا بارتيكولاري ما نفش عم شفرات فيخ الباينابل باينابل او بيتش نحسب طيب هفنا اللحم بيرفكت Raġaw, nfakru illi ħankunu qed nibbażaw it-tim rebbieħ skont il-ġurija illi ma tafx it-tim minnu. Għalihom intom numru. Tajjeb, il-one, it-two u three. Tajjeb. U inti taf minn huma u taf kif sejru u taf x'għamlu u anke tħalf fikxina magħhom. Mela, tajjeb ngħidu li kien hemm bil-unanimu kemm bejn il-ġurija li ma tafx min, kif ukoll biex xef li kien jaf min hija tisajjar. U t-tim rebbieħ tas-serata li ħajkollu wkoll ir-reċetta tiegħu li ħadd mur fuq il-ktieb ta' riċetti brisk li LS li jintkom ukoll tistgħu tixtru huwa jeżbar! Bħala ħin konna din tajjeb, jiġifieri xperajna kollox, imxejna kollox jiġifieri pass pass. Bħala ħin ma nistax ingerger fuq. Morna iktar, ovvjament inti l-ewwel ma tolqot line, it-toma hija importanti. Però l-ewwel ma tolqot line kif provajt nispjegalu. U naħseb li dik il-fattura nitna wkoll, jiġifieri kellna żewġ timijiet oħra li kienu kapaċi, bdejt nara x'ibdew jagħmlu, jiġifieri kien hemm it-tieni tim kellu l-istess ingredient tagħna li kien il-lobster. It-tim ta' warajna, alright, ma kellux ir-ribaj. Però kellu t-taljata li kien biċċa laħam. Ġifieri kellna nikkompetu ma' żewġ timijiet li kienu up to standard ħalli nkunu qed nitkellmu. Ġifieri ma konniex qed nikkompetu ma' żewġ timijiet falżar, kienu konna nikkompetu ma' żewġ timijiet tajbin. L-importanti li żammejna l-kalma mxejna jgħid fit. U naħseb li għalhekk wasalna fejn wasalna. Bdejt wasalna l-iktar moment. Antipatku kważi kważi. Huwa eċitanti. Issir tafhom. Il-ftit fil-verità kull ma tgħajna ftit minuti vera ssir tafhom. Però fil-verità hemm 5,000 euro mill-lunar kwalet kull iċċemm. Għalejha mmorru. Issa, mela, minn hawn Daniel jiena nixtieq nistiednek li intuhom ir-riżultat wara l-votazzjoni tal-ġurija. Mela, skont il-ġurija li ma jafux minn sajjar, tajjeb ġast jafu n-numru. Fit-tieni post klassifikaw Arendar Gourmet. U fit-tielet post klassifikaw Up in Smoke. Issa, Daniel qed għandek 10 punti li tista' tihom il-min trid. Jep, issa l-ewwel 10 punti. U kemm qed il-punti dan? Jiġifieri qed ngħidu. Għandu 60 punt dan it-tim u 48 punt dan it-tim. Jiġifieri bl-10 punti tiegħek li minħadd tihom. Diffiċli imma faċli f'istess ħin. L-10 punti tiegħi jiena ħantihom il Up in Smoke. Up in Smoke, però sfortunatament bl-10 punti xorta jibqgħu żewġ punti taħt Arendar Gourmet u għali miss jgħaddu l-Arendar Gourmet u sfortunatament nitilfu lill-Up in Smoke. Ma ħadniex l-10 punti imma konna biżejjed biex nkunu. Il-ftit li għamilna mill-plat li l-istana nagħmlu għamil nieħsewwa għax aħjar nagħmlu ftit u jkun sewwa bħala kwalità. Allura naħseb dik ġabritina ħafna li dak li għamilna għamil nieħsewwa. Eżatt, u orajna wkoll kellhom raġun, il-ġudges kellhom raġun, għax ħabba għax qishom kebab, ma prement huma skewers hu. It's American American meta tgħid tagħmel xi ħaġa American conglomerate tal-pajjiżi kollha hu. Għalhekk għandna l-50 stilla u 13 stilla. It-tim li sejħallina llum sejħu car wash grazzi għal pit stop u s-set kollu ta' relish rubs għall-laħam differenti kif ukoll bord biex isservi fuqha. Grazzi kbira lilek Daniel li arġejt taħtinna essenzjela bħala. Nafni d-dabieħ jiena xufier.
fjer, ġviri li għamdi għajdi, għajdu l-ek dasi. Dini laħna fissam id-Danusan u fissam il-Malta BBQ League, nawguraw l-ek l-isbaħ futur. Thank you, ma prezza. Thank you. Grazie għafat għajdi. Thank you, l-sedina. U għek għanna l-ewel t-nejn, illi tista tgħid għaddejjin rip il-5,000 euro. Minnaw nixtieq ringrazzja ħafna l-sponsors tajjeb illi jagħmlu dan il-programm possibbli kif rajtu s-setup huwa quite big kif jgħidu l-Ingliżi. U allura jirrikjedi ħafna input. Ningrazzjaw ukoll il-kompetituri kollha u llum ir-riċetta tal-Jesbos ħadkun qed titniżel fuq il-ktieb ta' riċetti li intkom testgħu takkwistaw u bil-flus tagħkom ħadkom qed tgħinu lill-ELS Malta. Aħna narawkom il-ġimgħa tieħla. The Malta BBQ League jirringrazzja lil NG għall-iskaffar fis-supermarket. Lux Furniture tal-mejda tal-ġurija li t-tim rebbieħ barra l-5,000 euro sejħu miegħu id-dar. Alka Ceramics għall-platti. www.malta-farms.com għall-ħaxix frisk. U intom in-nista d-dar tistgħu tirħu dan il-BBQ tal-Budweiser. Billi, tibatunna ritrattakom qegħdin issajru ibatuha fuq il-paġna. The Malta BBQ League jixtieq jirringrazzja lil Azzopardi Fisheries, Bridgepoint, Golden Harvest, Fiorucci, Gato Negro, Bioacqua Garden, Snow White Meat and Poultry, M. De Mayo Wise and Spirits, Ardap għall-Spray tan-Nemus, Bull Europe, Wellbees bil-Carrefour Products, Piscopo Gardens, Borges Oil, Wenzhou Asian Supermarket, World Marketing, Angelo Aquilina Alfriges u Lem Brand. U Pickles Butcher